Nhar il-Ħadd il-Gazzetta Malta Today ippubblikat dokumenti li juru lill-kumpanija Trafigura kienet qed tħallas commissions ta' eluf ta' ewro lil Frank Sammut u dan meta Sammut kien membru tal-bord tal-Enemalta li kien jieħu deċiżjonijiet dwar ix-xiri taz-zejt. News bat mistoqsijiet lill-Enemalta brabta mal-kuntratti li din l-istess korporazzjoni daħlet fihom fl-aħħar snin ma' din il-kumpanija. News staqsa lill-Enemalta kemm il-kuntratt tat lill-kumpanija Trafigura mill-2004 sal-lum u kemm kien il-valur ta' dawn il-kuntratti. L-Enemalta iżda għażlet li ma tweġibx dawn il-mistoqsijiet għaliex qalet li l-informazzjoni mitluba kienet kummercjalment sensittiva u fi kliema mhux prudenti li tagħti din l-informazzjoni. Din it-tweġiba tistona mal-fatt li fl-aħħar sigħat l-Enemalta nnifisha ħarġet stqarrija li fiha kkonfermat dettalji dwar kuntratt wieħed mogħti lil Trafigura fl-20 ta' Diċembru li għadda. Dan l-aħħar tender tal-provvista taż-żejt mogħti lil Trafigura jintemm f'Ġunju ta' din is-sena. L-Enemalta tad dettalji dwar il-kwantitajiet taż-żejt relatati ma' dan il-kuntratt u ġustifikat l-għażla tal-kumpanija Trafigura fuq il-bażi li kellha l-iktar offerta rħisa. News staqsa wkoll l-Enemalta jekk bħala korporazzjoni għadx investigat l-allegazzjonijiet li kienu saru mit-tabib Frank fl-2009 f'intervista fil-Gazzetta Llum fejn kien iddikjara li uffiċjali fl-Enemalta kienu għamlu profitti kbar bi flus li daħlu fil-bwiet tagħhom stess. Fit-tweġiba tagħha l-Enemalta qalet li qatt ma investigat dawn l-allegazzjonijiet għaliex skonti Frank ma ssostanzjax l-allegazzjonijiet. L-Enemalta referit lil News biex jagħmel din il-mistoqsija lill-Kummissarju tal-Pulizija. Intant fi stqarrija maħruġa fl-aħħar sigħat l-Enemalta tispjega dik li skonti hija l-proċedura msejħa rigoruża li tintuża biex jinxtara ż-żejt. Skont l-Enemalta kumpaniji li jbiegħu iż-żejt lill-Enemalta ikunu jridu jagħtu profil tagħhom. Din id-dikjerazzjoni tqajjem mistoqsijiet dwar id-deċiżjoni tal-Enemalta li tibqa' tagħti kuntratti lil Trafigura u dan għaliex b'sempliċi tfittxija fuq l-internet joħroġ fil-beraħ li din il-kumpanija hija involuta f'diversi skandli madwar id-dinja. Trafigura tissemma f'każi ta' korruzzjoni f'pajjiżi differenti, tant li qed tkun investigata anke mill-Istati Uniti dwar beħ taż-żejt lis-Sirja bi ksur ta' embargo internazzjonali. Fl-aħħar sigħat News vela wkoll li bejn l-2004 u l-2006 Trafigura kienet qed taħżen iż-żejt f'tankijiet tal-Mediterranean Offshore Bunkering Company Limited, kumpanija tal-Gvern li tagħha Frank Sammut, il-persuna li kien qed jirċievi l-commissions, kien kap eżekuttiv.